Fil-jiem li għaddew il-Ministru Tonio Borg ħabbar li l-Gvern irid iwaqqaf l-Uffiċċju tal-Kummissarju Parlamentari dwar l-Istandards. Madankollu dan il-pass qed ikun meqjus bħala gimmick tal-lejliet elezzjoni ġenerali, maħsub biss biex tingħata l-impressjoni li l-Gvern lest jħares l-etika, il-kontabilità u trasparenza fil-ħajja pubblika. U dan għaliex kieku l-Gvern rrid li jittieħed bis-serjetà fuq it-twaqqif tal-Uffiċċju tal-Kummissarju Parlamentari dwar l-Istandards kien jagħmel il-proposta tiegħu fil-bidu u mhux fit-tmiem tal-leġislatura. Madankollu kieku l-Gvern mexa fuq din il-linja, numru ta' deputati nazzjonalisti kienu jsibu ruħhom fi problemi serji. Fost oħra l-Uffiċċju tal-Kummissarju Parlamentari dwar l-Istandards se jkun qiegħed jiskrutinja id-dikjarazzjonijiet tal-asti tal-membri parlamentari. Jirriżulta li l-assistent parlamentari Stephen Spiteri, illi jiġi wkoll il-kuġin tal-Prim Ministru Laurence Gonzi, matul din il-leġislatura qatt ma jippreżenta dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. Fl-istess ħin Stephen Spiteri huwa l-iktar deputat nazzjonalista illi ma jattendix għas-seduti tal-Parlament. Huwa kien iġġustifika din l-attitudni billi qal li ma jaffordjax li jgħod jitla' tarax tal-Parlament biex jgħid hello u wara 2 minuti jitlaq lem, għaliex dak il-ħin jista' jagħmel affarijiet ħafna iktar interessanti. Bħala assistent parlamentari Stephen Spiteri għandu salarju ta' 25,000 euro, ma' 6,000 euro iktar minn backbenchers oħra. Stephen Spiteri kontesta elezzjoni ġenerali għall-ewwel darba fl-2008 u kien elett f'elezzjoni każwali wara illi ċedilu postu biex jitla mit-tieni distrett ħatħli fil-Prim Ministru Laurence Gonzi.